Ix-xukjati ħallejtna kmieni wisq. Dawn kienu wħud mill-ħafna kummenti li deru fuq il-medja soċjali fl-aħħar sigħat wara l-mewta traġika ta' Rupert Tabone, is-sewwieq ta' muturi li tilef ħajtu fl-inċident tal-ħadf b'Kirkara li dwaru għaddejja inkjesta mmexxija mill-Maġistrat Ian Farrugia. Rupert Tabone kien ex bombardier mal-Forzi Armati Maltin u ħafna mir-reazzjonijiet kienu ġejjin minn ex kollegi tiegħu fosthom dawk fis-sezzjoni marittima tal-AFM. Ir-raġel ta' 54 sena kien deskritt bħala persuna bieżla u dejjem bi spiritu ferriħi, oħrajn iddeskrivewh bħala raġel tar-rispett u eżemplari. Intant din it-traġedja ħolqot ukoll mill-ġdid dibattitu dwar is-sigurtà fit-toroq tagħna, partikolarment dwar il-mod kif qed jitfasslu ċertu barrikati li huma fihom infushom periklu enormi għas-sewwieqa tal-muturi. Iżda fi kliem il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta, Ivan Falzon, huma qed jibnu toroq illi jaħfru. Infrastructure Malta, il-ħidma tagħha hija li niddiżinjaw toroq li jaħfru. Ġifieri int mhux mal-ewwel inċident ikollok xi ħaġa gravi. Fil-kummenti tiegħu lil dan l-istazzjon Ivan Falzon ma xtaqx jidħol fil-mertu ta' dan l-inċident partikolari tal-ħadd, iżda insista li t-toroq qed jinbnew fuq standards internazzjonali. It-toroq tagħna kemm jista' jkun ikunu safe mhux għal min juża karozza u juża motur, imma għal kull min jużaw. Biex biddaw jista' jsir xi ħaġa flokhom daw il-barriers biex forsi jekk ikun hemm accidents. Jinsa l-ispidu kollox hemm accidents biex forsi nipprevenu li persuna inqas ma tmutx. Għax huma tiġu jaqgħu fuqhom tispiċċa qisha giljottina daw il-barriers għax jaqgħu fuqhom u literalment qisha giljottina tiġi, jista' jsir xi ħaġa oħra flokhom forsi. Mari, mhux ħan nikkummenta fuq id-dinamika tal-inċident għax mhux informat, allura nkun niżgwidak. Imma nista' nassigurak li kull infrastruttura li tintuża fit-toroq, l-street furniture, il-barriers li nużaw ikunu according to international standards. Ħafna mis-sewwieqa tal-muturi fl-aħħar xhur iddeskrivew dawn il-barriers partikolari bħala nassa qattiela u 3 snin ilu kien hemm każ li fih Transport Malta kellha tħallas eluf f'kumpens fuq ordni tal-qorti wara inċidenti li fih sewwieq ta' mutur kien tilef idejh minħabba dawn it-tip ta' barrikati.